Fl-elezzjoni lokali tal-10 ta' Marzu li għadda fil-Florjana, il-Partit Laburista kiseb maġġoranza relattiva b'2 mill-kandidati tiegħu jitilgħu fl-ewwel att. Il-Partit Laburista kiseb ftit inqas minn 50% tal-voti. Il-Partit Nazzjonalista kiseb 36%, fil-waqt il-kandidat indipendenti Nigel Holland kiseb biss ftit anqas minn 14% tal-voti. Iżda fis-seduta ta' tnejn il-kandidati nazzjonalisti Matthew Paris u Anthony Brincat għażlu li jagħtu l-appoġġ tagħhom u bekk inħatar sindku lil Nigel Holland, il-kandidat li ġab l-inqas voti mill-kunsillieri kollha u talaq fl-aħħar att. Fis-sqarrija sezzjoni kunsilliera qalet li biex jiġi reċiprokat il-pjaċir, Nigel Holland tal-appoġġ tiegħu biex il-kunsillier nazzjonalista Matthew Paris sar viċi sindku. Dan ifisser li l-Partit Laburista minkejja li ġab l-akbar ammont ta' voti fl-elezzjoni lokali ta' Marzu, bil-manuvri antidemokratiċi ta' Gonzi PN tilef it-tmexxija tal-Kunsill. Is-sezzjoni kunsilliera qalet li l-Partit Nazzjonalista tant għandu kilba l-poter li ftit wara l-elezzjoni lokali kien wasal biex jipprova jilħaq ftehim mal-Partit Laburista biex iż-żewġ partiti jaqsmu s-sindakat bejniethom. Il-Partit Laburista żamm il-bot minn din il-manuvra għaliex mir-riżultat der ċar li l-poplu Furjaniż ma vvutax għal xi ħaġa simili. Is-sezzjoni kunsilliera qalet li Gonzi PN ġie qawwi ir-rieda tal-poplu Furjaniż biex illum il-lokalità għandha bħala sindku persuna li r-residenti seduċjaw it-tmexxija tiegħu bil-vot tagħhom f'Marzu li għadda. Is-sezzjoni kunsilliera qalet illi kieku l-poplu Furjaniż rid lil Nigel Holland jerġa' jkun sindku, ir-riżultat li kiseb fl-ewwel qatt ta' voti kien ikun ferm differenti. Iżda l-Gonzi PN u għas-sindku ġdid tal-Florjana l-iktar ħaġa importanti hija li jkollhom il-poter f'idejhom.